Beda l-bini mill-ġdid ta' Triq Bella Vista f'San Ġwan. L-entità Infrastructure Malta se tkun qed tibni infrastruttura ġdida u aħjar taħt l-art għal servizzi ta' telekomunikazzjoni biex fost oħrajn tintroduċi dual portable mains, tqiegħed cables ġodda tad-dawl, issaħħaħ is-sistema ta' drenaġġ u tibni bankini ġodda tul it-triq kollha. Wara se jissaħħaħ is-sottofont u jingħata l-aħħar saf ta' asfalt f'din it-triq ta' madwar 1.7 kilometri. Iżda l-ħidma mhijiex se tieqaf hemm. Dan kif wara dawn ix-xogħlijiet, Infrastructure Malta se tejjeb 3 junctions li jinsabu tul din l-istess triq. Il-proġett se jitwettaq fażijiet differenti biex l-inkonvenjent ikun minimu. Il-kuntrattur tal-Aġenzija beda x-xogħlijiet fl-ewwel fażi tal-proġett minn kantuniera ma' Vjal Naspli sa roundabout fit-triq tal-Balal. Apparti minn hekk se jsir xogħol fid-diżin tal-junction tul it-triq li se jipprovdi aċċess aktar sigur għal min juża din it-triq. Is-Sindku ta' San Ġwan Trefer Fenek qal li se jiżdiedu l-parkeġġi filwaqt li d-dera tal-lokal se tkun waħda jsbaħ. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia spjega kif is-servizzi li ilhom 20 ta' snin ma jinbidlu issa se jsiru ġodda f'din it-triq.